Fl-aħħar jinfdaqa waħda rajna xogħlijiet għaddejjin f'toroq ewlenin. Jibqa' iżda l-fatt li l-maġġor parti tat-toroq tagħna mhumiex fi stat tajjeb, bil-ħofor ma joqsux. Ħofor li jistgħu jkunu kawża ta' aċċidenti jew sansitra sarad fil-vetturi, kif ġralu dan ir-raġel. Meta nhar 23 ta' Jannar kien għaddej bil-vettura tiegħu minn triq in-negozju li mrieħel, dan spiċċa biex bela ħofra, fonda kważi 6 cm li kienet mimnija bl-ilma tax-xita. Għawix tir-rim, għalli bost taħsarat bħala disbrake mawweċ, xok absorbers, għalli namillaw il-alignment il-karotza wara. Dan ir-raġel isset jitlob rimedju għasara li sofra li kważi tlaħħaq il-500 euro. U għabad diversi jitrib l-avukat biex jara taħt minn taqa responsabilta tal-manutenzjoni ta' triq li fija kellu l-inċident. Fostom li l-transport Malta li jizda ma rispondiċ. Fitra li kien bat li l-Kunsill Lokali ta' Birkirkara dan tal-aħħar ikkonferma li triq in-negozju li mrieħel hija responsabilta tal-Malta Industrial Parks li jizda din minnaħa tagħha qalet li l-manutenzjoni tal-imsemmija triq mhijiex responsabilta tagħha. Kien għalhekk li r-raġel nhar 24 ta' Settembru bat it-tieni jittra lill-Transport Malta biex tindindika min huwa responsabbli għall-manutenzjoni ta' triq. Sallum iżda r-raġel baqa' mingħajr risposta. Dan ifisser li r-raġel għadu ma jistax jitlob kumpensa d-danni li sofra fil-vettura tiegħu, kawża ta' ħofra kbira fit-triq. Tina rrid li jituni taħt minn taqa' d-triq biex infittxuhom għall-kumpens tal-karozza tiegħi. Bejn l-2008 u l-aħħar ta' wissu ta' din is-sena quddiem Transport Malta daħlu ma' 300 talba għall-kumpens wara ħsarat fuq vetturi minħabba l-istat ħażin tat-toroq. 120 ġew rifjutati, 78 ingħataw kumpens u 92 għad għandhom il-każ tagħhom pendenti.